L-Belt Valletta u l-Port il-kbira dejjem riġenerazzjoni kbira jaraħ kulħadd, iżda l-effetti tagħhom jistgħu jinħassu kemm b'mod immedjat u kemm fit-tul. Għax fil-waqt li estetikament wieħed jinnota bidla immedjata, hemm effetti soċjali u ekonomiċi li jieħdu fit-tul. Dan kien dak li diskutew l-esperti f'konferenza tal-Kumitat ta' Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir. Iċ-ċermen tal-Kumitat Stefan Zrinzo Azzopardi qal li d-diskussjoni kienet waħda sewwija bit-tema tkun ir-riġenerazzjoni, nibbilanċjaw il-progress u l-inklużjoni. Illum ħarisna lejn l-effetti soċjo-ekonomiċi li r-reġenerazzjoni ġib magħha. Fimna kif ħadmu sissa proġetti kemm f'Malta u kemm barra u l-effett tagħhom bħala reġenerazzjoni u l-effett li għamlu anke fuq il-komunitajiet u kellna l-opportunità li anke nħarsu dwar inizjattivi li se jkunu qegħdin jittieħdu kemm fil-reġjun tal-Port il-Kbir kif ukoll inizjattivi oħra bħalma se tkun involuta l-GHRC anke fir-reġenerazzjoni tal-lokal ta' Birzebbuġa illi minn hemmhekk ħanaraw kif nistgħu nilħu miri aħjar. Il-Ministru għall-Infrastruttura Joe Mizzi qal li l-Gvern qed ikompli bl-impenn tiegħu li jidentifika postijiet potenzjal li jistgħu jiġu riabilitati u żviluppati bħala attrazzjonijiet għall-użu pubbliku. Saq li jridu jiġu identifikati aktar proġetti li permezz tagħhom titjieb il-kwalità tal-ħajja kemm ta' residenti kif ukoll tal-viżitaturi, iżda fuq kollox tingħata spinta lill-iżvilupp ekonomiku ta' pajjiżna. Fil-konferenza semmew xogħlijiet kbar fil-Belt Valletta b'uħud lesti oħrajn qatt iridu isiru. Il-Parlament il-ġdid, ir-riabilitazzjoni ta' Forti Sant'Irmu u Pjazza Kastilja, ir-restawr fuq il-Funtana Tritoni u ż-żona tal-Biskuttin fil-Furjana kienu fost l-eżempji ta' riġenerazzjoni li nataw. Riġenerazzjoni ta' belt li kull ma jmur qed tinbidel u tingħata ħajja ġdida.